Il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' ma jikkommettix ruħu li se jirrevedi s-sistema ta' kif jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, sistema li fl-aħħar 8 snin serqet lill-poplu Malti madwar 50 miljun euro. Affaċċjat bil-mistoqsijiet ta' Net News l-istess Prim Ministru infex f'attakk kontra l-Partit Nazzjonalista sabiex jiddefendi lilu nnifsu. Abela qed jiftaħar li qed jisma' l-polz għall-poplu u joffri l-aħjar soluzzjonijiet fil-qasam tal-enerġija. Dan meta l-istess Gvern Laburista fl-2019 inqabad li qed jisraq lill-poplu Malti bil-kuntratt tal-Elettrogas illi sar minn dan l-istess gvern. Rigward id-domanda tiegħek dwar il-kontijiet tad-dawl, il-kwistjoni kollha ddur madwar il-kredibilità. Dan il-gvern għandu il-kredibilità f'dan is-settur, kredibilità illi snin li għaddew jitkellmu dwarha. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Abela refera għar-rapport tal-NAO bħala sempliċement abbozz turija ċara ta' kemm pajjiżna għandu Prim Ministru illi jażel li jisma' biss dak li joġob lilu. Il-kredibilità u s-serjetà ma ġibiex billi tislet minn abbozz draft ta' rapport tal-awditur. Bil-Prim Ministru ikompli bir-retorika tiegħu ta' ftaħid dwar x'għamel Gvern Laburista u fl-ebda ħin ma jkommetti ruħu li se jagħti lura dawn il-50 miljun euro illi nsterqu mill-poplu Malti. Ir-rifanz tkun qed tittuhom il dawn in-nies jew le? Wara nofsinhar it-tajjeb. Marja Frankalanza, Net News.